lëndjej dhe harstin il profajt taħħa u għatali mod illi n-nis jasbuwa li hija xi autorita jew dipartiment ta' gvern. Aħna la namlu l-liġijiet u ma namlux la namlu enforcement, la noħorġu permessi, aħna nidlobjaw u nitkellmu f'isem il-membri tagħna. Aħna lesti li bħala MDA nibqgħu naħdmu biex naraw illi l-industrija tippruvja.